Is-saga Air Malta fil-jiem li għaddew daħlet fażi oħra hekk kif il-ħaddiema imdendla u b'futur inċert tal-Air Malta kienu kostretti jivvutaw biex ikun estisa l-aħħar tas-sena ftehim dwar ir-rilokazzjoni tal-ħaddiema li se jkunu qed jispiċċaw minn mal-kumpanija. Dan qed ikompli anqal rabja fost l-istess ħaddiema għal fatt li ħadd mit-tmexxija tal-kumpanija jew mill-gvern ma qiegħed jinformhom x'qed jiġri u x'qed jitfassal għal futur tal-Air Malta. Sorsi li matul din il-ġimgħa tkellmu mal-mument tefgħu dawl fuq il-possibilità ta' pjani min-naħa tal-gvern biex ixogħli l-Air Malta u minfloka titwaqqaf kumpanija oħra. Dan kollu jista' jidħol fis-seħħ kemm il-darba l-Kummissjoni Ewropea ma tapprovax il-pakkett ta' għajnuna finanzjarja għall-Air Malta li ammonta għal 290 miljun euro. Jidher li min-naħa tagħha l-Kummissjoni Ewropea fil-ġimgħat li għaddew talbet lill-Gvern Malti biex min-naħa tiegħu jipproponi talba aktar realistika biex l-Air Malta tkun salvata. Ta' min ifakkar li biex inaqqas mill-ispejjeż tal-Air Malta fix-xhur li għaddew il-Gvern Laburista kien ħabbar diversi miżuri, inkluż li naqqas nofs il-ħaddiema minn fuq il-kotba tal-Air Malta u hekk minn total ta' 890 ħaddiem il-kumpanija tispiċċa b'420 ħaddiem. Dakinhar il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana kien qal il-ħaddiema tal-Air Malta li kienu se jispiċċaw minn fuq il-kotba tal-kumpanija kienu se jingħataw xogħol alternattiv mal-Gvern jew ma' entitajiet tal-Gvern bil-Ministru jwieħed ukoll skema ta' irtirar kmieni. L-istess ħaddiema tal-Air Malta qed ikomplu jesprimu d-dieqa u diżappunt għal fatt li matul is-snin dejjem inżammu fid-dlam u qatt ma kienu konsultati dwar xejn biex issa qed iħallsu prezz għali li jitkeċċew barra mix-xogħol li kienu jagħmlu. Ħaddiema tal-Air Malta jsostnu li l-affarijiet ma sarux b'mod ġust għaliex hu faċli ħafna li finalment jintefa' kollox fuq iż-żgħir u jkollu jġorqu l-konsegwenzi kollha ta' dan ix-xenarju.